Kunċert li mhux biss tattendi għalih biex tieħu pjaċir iżda tkun qiegħed tagħti donazzjoni. Donazzjoni lill-organizzazzjoni li tagħmel tanġit mal-familji. Dan huwa l-10 Music Festival li għal darb'oħra ser ikun attività imqasma fuq jumejn. 4 snin ilu ġejna avviċinati minn dan it-tim ta' li llum il-ġurnata din l-organizzazzjoni ta' l-Embrace, li hija organizzazzjoni li tieħu ħsieb tfal u adolescenti b'diżabilità u hemm minnha f'dan il-proġett illi huma preżentawna u ħadna ħsieb illi dik is-sena 2022 niftakar il-donazzjonijiet imorru kollha l-Embrace. U minn hemmhekk sena wara sena huma kibru, aħna bqajna ngħinuhom u infatti f'dawn l-aħħar 3 snin inġabru iktar minn 60,000 minn dawn il-festivals li jiġi organizzat f'Ħalaxa għal din l-organizzazzjoni. Nhar il-ħamis 17 ta' Lulju u l-ġimgħa 18 ta' Lulju f'Ħalaxa ser jittellu żewġ tilieli ta' mużika minn artisti ta' fama internazzjonali u anke lokali. Sena wara sena dan il-festival jattira eluf ta' Maltin u barranin lejn ir-raħal pittoresk ta' Ħalaxa li għal dawn l-okkażjonijiet jinbidel f'ċentru kulturali mimli mużika u atmosfera unika. L10 Music Festival ilu jittella mill-1999 bi Freddy Portelli kien l-ewwel kantant għal dan l-avveniment li mill-ewwel edizzjoni attira l-eluf. U għal sen oħra parti mill-profitti tal-biljetti ser jiġu mogħtija bħala donazzjoni lill-għaqda Embrace Diversity Organization. L-ewwel nett nirringrazzjaw illi għarraba s-sena l-għaqda mużikali Ħalaxa għażlu l-organizzazzjoni tagħna biex tibbenefika minn dawn il-fondi. Il-fondi ta' din is-sena ħajintużaw għal żewġ proġetti ġodda li sen nibdew nagħmlu din is-sena. L-ewwel proġett huwa l-tfal ta' fuq is-16 sena li ħajġu hawnhekk nippruvaw iktar minn darba fil-ġimgħa biex jieħdu l-programm għal forsi għal daw it-tfal li ma jsibux fejn imorru wara li jispiċċaw l-iskola sekondarja. U tieni programm huwa għal-babies u toddlers li jiġu hawnhekk mal-ġenituri biex flimkien nagħlmu kemm il-ġenitur jew min jieħu ħsieb it-trabi biex isiru jafu aktar fuq il-kundizzjoni ta' tfal tagħhom kif ukoll kif għandhom jaħdmu iktar magħhom u kif ikunu hawnhekk ukoll issirilhom it-terapija dak il-ħin ġifieri mit-terapisti professjonali tagħna. L10 Music Festival jiftaħ bil-headliner internazzjonali Zucchero. Ser ikun hemm ukoll Ches Gallia, kantanta awtriċi Maltija b'karriera internazzjonali, DJ Pier Cordina u jala b'after party DJ Michael. Imbagħad il-ġimgħa 18 ta' Lulju is-serata tkompli bil-grupp leġġendarju Franċiż Gypsy Kings bħala il-headliners tal-lejl, grupp rebbieħ ta' Grammy Award u magħrufin mad-dinja kollha. Ser ikun hemm ukoll Kurt Calleja and Friends fejn ser jingħaqdu miegħu numru ta' artisti Maltin bħal Chiara u Llewellyn Brooke u Kirst Graham. Id-DJ Alex Gregg ser jiftaħ is-serata u tagħlaq b'after party DJ Sue.